Il-bomba li tpoġġiet ma' vannu li ħalliet raġel fil-periklu tal-mewt iktar kmieni din il-ġimgħa hija l-istess bħal bomba oħra li splodiet f'karozza sentejn ilu f'Marsaxlokk u ħalliet persuna mejta. Żvelat dan il-gazzetta Kullħadd li ppubblikat dawn id-dettalji esklussivi fil-faċċata tal-ħarġa tal-ħadd. Il-bomba li ħadet waqt li l-van kienet jinstaq fil-Marsa ma kellix l-istess effett b'saħħtu ta' dik ta' sentejn ilu. Iżda mkejjen qrib l-investigazzjoni kienu kwotati jgħidu li t-teknika li ntużat hija l-istess tant li l-pulizija timxi fuq it-teżi li l-bomba setet saret mill-istess id. Fiż-żewġ każi il-bomba kienet fuq quddiem tal-karozza propju fuq barra taħt is-sit. Fil-każ li seħħ fl-aħħar jiem, negozjant ormi ta' 35 sena bl-isem ta' Josef Kassar u dilettant kbir ta' żwiemel spiċċa tilef saqajh. Weġġa' ħafif ukoll il-passiġġier li kien ma' Kassar li bħalu huwa involut fin-negozju. Fil-fatt jirriżulta li t-tnejn kienu fi triq biex jagħmlu biċċa negozju. Bil-kulħadd irrapporta li t-tnejn kienu telqu mill-uffiċċju ta' Kassar fil-Marsa u kienu fi triq biex imorru jiffirmaw kuntratt għand notar fiż-Żejtun. Imkejjen qrib il-korp tal-pulizija qalu wkoll mal-gazzetta Kullħadd li Kassar qed jgħid ma' kulħadd li hu safa fil-mira minħabba qejra ta' negozju. Xi ħaġa li sostnuha wkoll persuni qrib tiegħu li saħħu li seta' kien fil-mira minħabba l-mod kif kiber fin-negozju tas-siment. Negozju li ma jistax jonqos li qed ikun fil-mira tal-investigaturi li fl-aħħar snin iltaqgħu ma' iktar minn każ wieħed ta' attentat ta' qtil permezz ta' bomba. Fil-każ ta' Darren De Gabriele, dak li qed jitqabbel ma' tal-aħħar jiem, in-negozjant minn Marsaxlokk kien miet wara xi jiem fit-taqsima tal-kura intensiva. Fiż-żewġ każi l-bomba jidher li ħadet permezz ta' mowbajl, dawn it-tip ta' bombi jitpoġġew fil-post permezz ta' kalamita jew inkella jitwaħħlu bl-idejn. Però jrid ikollhom detonatur li jaħdem permezz ta' mowbajl u għalkemm għal xi żmien jirriżulta li biex tieħu l-bomba wieħed irid ikun viċin, esperti forensiċi jsostnu li llum dan mhux bilfors ikun il-każ.